Sal-aħħar ta' dan ix-xahar fl-Imtarfa se jiftaħ it-tielet ħabb għal vittmi tal-vjolenza domestika u vjolenza b'bażi tal-ġeneru. Ix-xogħlijiet ta' restawr f'dik li kienet l-asta tal-Pulizija qegħdin fl-aħħar fażijiet. Iċ-ċentru l-ġdid bħal dawk ta' Santa Luċija u ta' Rabat Għawdex se jopera kuljum lejl u nar u se jservi bħala punt appoġġ speċjalizzat u sigur għal vittmi. Fis-stqarrija l-Pulizija ppubblikaw ritratti li juru kif il-binja kienet qabel u kif inbidlet wara x-xogħlijiet ta' restawr. Iċ-ċentru fl-Imtarfa se joffri servizzi ta' appoġġ u assistenza professjonali minn uffiċjali tal-Pulizija mħarġa, professjonisti u ħaddiema speċjalizzati minn diversi entitajiet. L-ispazju ġie mfassal biex joffri ambjent sigur u privat, inkluż faċilitajiet li jippermettu lil vittmi jagħtu x-xhieda tagħhom il-bogħod mill-preżenza tal-aggressur. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà qal li fl-ewwel 5 snin mit-twaqqif tat-taqsima speċjalizzata, il-Pulizija reġistraw żieda ta' kważi 70% fir-rapporti ta' vjolenza domestika. Spjega li din iż-żieda hija riżultat dirett ta' servizz aktar professjonali, sensittiv u empatiku, kif ukoll l-investiment kontinwu fl-edukazzjoni u fl-arfin. Jekk hemm settur li l-Korp tal-Pulizija prioritizza fl-aħħar snin, bla dubju dan huwa s-settur tal-vjolenza domestika. Kien għalhekk li f'Ottubru tal-2020 waqafna unit madwar 20 uffiċjal, però minħabba domanda kbira rajna li fl-aħħar 5 snin rajna żieda ta' madwar 70%, illum għandna madwar 70 uffiċjal li qed jopera f'dan is-settur. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri qal li l-pajjiż mexa minn realtà fejn ma kienx jeżisti servizz speċjalizzat għal stadju avvanzat bi 3 ħabs iddedikati għal vittmi tal-vjolenza domestika. Issa jmiss in-naħa ta' fuq tal-pajjiż. L-Imtarfa li ser jibda jopera sal-aħħar ta' dan ix-xahar. Dan jingħaqad ma' diversi inizjattivi oħra li għamilna, panic alarms, liġi sabiex tagħti informazzjoni min jgħid f'relazzjoni dwar jekk il-persuna l-oħra kellux jew kellix, history ta' violenza domestika u diversi inizjattivi oħrajn. Il-Ministru Camilleri qal li l-ftuħ tat-tielet ħabb fl-Imtarfa se jmarka pass ieħor importanti fl-2026 fil-ġlieda kontra l-vjolenza domestika u favur il-protezzjoni tal-vittmi.